Qed jaslu l-messaġġi ta' bidliet li juru kif dan huwa gvern serju, gvern li jemmen fis-saltna ta' dritt u l-governanza tajba. Għal dan il-Prim Ministru Robert Abela f'attività politika quddiem folla kbira ta' nies f'ħal-qormi b'reazzjoni għall-ewwel impenju uffiċjali tiegħu fi Brussell. Semma fost oħrajn il-laqgħa li kellu mal-President tal-Parlament Ewropew David Sassoli. Il-laqgħa kienet waħda mill-aktar pożittiva fejn qed jinnutaw l-ewwel bidliet li għamilna u l-messaġġ li ħareġ kien qegħdin ninnutaw il-bidliet b'saħħithom li qegħdin tagħmlu. Dak kien il-messaġġ mill-President tal-Parlament Ewropew. Il-Prim Ministru qal li fost l-isfidi li tkellem mal-mixxejja Ewropej fl-ewwel laqgħat tiegħu kien hemm il-budget tal-Unjoni Ewropea u semma kif bil-ħruġ tar-Renju Unit mill-Unjoni Ewropea se jkollha 60 biljun euro inqas xi tqassam. Spjega li dan flimkien mal-iżvilupp ekonomiku li kellu pajjiżna se jaħdem kontrina. Fid-diskors tiegħu, il-Prim Ministru Abela esprima d-diżappunt tiegħu għall-atteġġjament tal-membri parlamentari Ewropej David Casa u Roberta Metsola waqt iż-żjara tiegħu fi Brussell. Dan hekk kif l-MPs nazzjonalisti ma ridux jiltaqgħu mal-kollegi membri parlamentari Ewropej Laburisti għall-laqgħa mal-Prim Ministru. Il-Prim Ministru rrimarka wkoll id-diskors negattiv u xott mill-idejat tal-MPs nazzjonalisti. Tqajt magħhom u ddiżappuntan il-messaġġ li waslu. Messaġġ ta' negattiviżmu kontra pajjiżna ma ħarġitx proposta waħda li hija pożittiva, jiena lest nilqa' kull kritika. Imma lest ukoll u dispost biss li naħdem ma' min iħobb lil pajjiżna. Il-Prim Ministru spjega kif dan ma jawgurax tajjeb għal pajjiżna e kif bħalissa huwa essenzjali li nkomplu nittrażmettu l-messaġġ ta' għaqda u pożittività. Dr. Abela tkellem ukoll dwar l-immigrazzjoni u spjega kif is-sitwazzjoni hija waħda diffiċli, hekk kif fil-waqt li wieħed ma jistax jipperikola ħajjet dawk li jinsabu bejn sema u ilma, fl-istess waqt il-pajjiż m'għandux jittabba b'iżijiet li ma jiflaħx jerfa'. Bekk huwa qal li fil-futur se jkompli jwassal il-messaġġ biex l-Ewropa tieħu f'idejha din il-problema li qed tiddomina l-baħar fil-Mediterran. Il-Prim Ministru semma wkoll l-aħħar klassifikazzjoni mill-Aġenzija Indipendenti tal-Kreditu, id-DBRS, klassifikazzjoni li għal darb'oħra reġgħet ikkonfermat kif l-ekonomija Maltija qed tkompli tikber u tirreġistra surplus. Kellna din il-ġimgħa credit rating b'saħħtu l-bieraħ stess ta' A-high mid-DBRS li qegħdin jaraw ekonomija li se tkompli tikber, surplus li se jkompli jiġi reġistrat, dan hu l-ottimizmu li minn barra għandna lejn pajjiżna. Dwar is-sem tan nisa fil-politika, il-Prim Ministru Abela saħaq li mhux kuntent bin-numru ta' nisa fil-Parlament u bekk aċċenna l-importanza li jiġi implementat il-mekkaniżmu li jiżgura bilanċ aktar eku bejn iż-żewġ sessi. Il-mexxej Laburista temm id-diskors tiegħu b'enfasi fuq l-importanza li l-Partit Laburista u l-Gvern jibqgħu viċin in-nies u qal li anke hu se jibda jżur lin-nies fi djarhom mingħajr ma jaqbes l-ebda bieb. Għandna ambizzjonijiet kbar għal pajjiżna, għandna pożittività kbira għal pajjiżna, ejja ħanibqgħu naħdmu flimkien magħkom, flimkien ma' poplu Malti u għawċi wieħed maqudin flimkien, pożittivi flimkien, ħalli nkomplu nġibu riżultati b'saħħithom għal pajjiżna, għal Malta, għal Għawdex li tant inħobbu. Nirringrazzjakom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.